Il-Prim Ministru Roberta Bela laqaf Kastilja lis-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa Alain Berset. Fil-laqgħa il-Prim Ministru tratta l-prijoritajiet tal-Presidenza Maltija li ser ikunu l-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ fil-ħajja demokratika, il-protezzjoni tad-drittijiet tat-tfal, il-promozzjoni tal-ugwaljanza u l-ħidma kontra id-diskriminazzjoni u l-vjolenza, kif ukoll il-ħarsien tal-Konvenzjoni Ewropea dwar id-drittijiet tal-bniedem. Dr. Bela aċċenna għall-importanza tal-Kunsill tal-Ewropa li jħaddan 46 pajjiż u l-valuri kruċjali li jħares. Wara sodisfazzjon li Malta ser ikollha l-Presidenza fl-istess sena li qed tiċċelebra s-60 anniversarju mis-sħubija tagħha f'din l-organizzazzjoni. Il-Prim Ministru qal li fi żmien fejn il-valuri demokratiċi jridu jkomplu jiġġeddu fost ġenerazzjonijiet ġodda, il-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ tibqa' element ċentrali. Semma kif f'Malta għandna l-vot 16 u l-Youth Advisory Forum li fih il-Prim Ministru u l-Eżekuttiv tal-pajjiż jiddiskutu politika u inizjattivi ma' żgħażagħ magħżula wara sejħa pubblika bis-sehem tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Dwar it-tisħiħ tas-saltna tad-dritt, il-Prim Ministru Roberta Bela nnota l-irwol tal-Kummissjoni Venezja fil-Kunsill tal-Ewropa filwaqt li qal li pajjiżna wettaq rakkomandazzjonijiet importanti tal-Kummissjoni li bihom issaħħaħ l-indipendenza tal-istituzzjonijiet fil-pajjiż. Sostna li l-Gvern Malti kompla jimbotta riformi leġislattivi ambizzjużi li fihom ħadem id fit mal-Kunsill tal-Ewropa. Dwar l-Ukrajna, Dr. Bela qal li bħalma għamlet fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda kif ukoll fil-Presidenza tal-OSCE, Malta ser tkompli tappoġġja lil dan il-pajjiż milqut mill-gwerra matul il-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa u tagħtih is-sosten mistħoq, inkluż billi tappoġġja l-isforzi differenti tal-Kunsill tal-Ewropa f'dan ir-rigward. Is-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa kellu taħdidiet separati mad-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg.